Fuq il-baħar kun prudenti. Din hija t-tema tal-kampanja edukattiva li Transport Malta nedit biex tippromovi imġiba responsabbli u sigura fuq il-bajjiet Maltin. Fit-tnedija tal-kampanja l-Ministru għat-Trasporti jinborġ qal li ġew identifikati 50 bajja jew żona għall-hom f'Malta li ġew markati b'sinjali apposta fosthom bagi biex jidħlu fihom biss l-għawwiema waqt li d-dajjes jibqgħu il-barra minnhom. Il-manager għall-infurzar marittimu Patrick Pollacco qal li sidien ta' opri tal-baħar huma obbligati jħarsu l-limiti tal-veloċità fil-portijiet li ħafna minnhom ikunu wkoll mimlija għawwiema. Il-veloċità eċċessiva f'postijiet ristretti bħal portijiet finqas minn 200 metru mill-kosta, finqas minn 300 metru mill-ramel u fil-portijiet. Dik hija multa li jekk tiġi s-settiljata aċċettata u s-settiljata mal-awtorità through an administrative fine, dik hija ta' 300 euro. Dan fil-waqt li kull sit ta' xi opra tal-baħar għandu l-obbligu li jirrispetta id-distanzi waqt li jkun qiegħed ibaħħar. Fil-portijiet 10 knots u terġa' hemm żoni fl-istess portijiet li huma jaqgħu għal 3 knots. Li dak fil-portijiet, meta titkellmu fil-żoni ristretti mal-kosta huwa ta' 200 metru il-bot mill-kosta mill-blat u jekk huwa mir-ramel huwa 300 metru. Ma taqafx hemm, inti jekk għall-volja qiegħed 400 metru biex għall-kelma u qed tara inti qed tapproċċjak dajsa żgħira u inti dajsa kbira, inti għandek naqqas dik il-veloċità biex il-dajsa l-oħra ma tikkaġunalix ħsara jew tipperikola n-nista fuqha. Il-Ministru Borġ qal li matul is-sena li għaddiet l-uffiċjali tal-awtorità għamlu aktar minn 1000 spezzjoni fuq il-baħar u ħarġu aktar minn 200 twissija u 200 akkuża amministrattiva u aktar minn 400 ċitazzjoni. Qal ukoll li saru aktar minn 1000 spezzjoni oħra fuq dajjas kummerċjali fi Blue Lagoon f'Kemmuna. U allura rridu issa nwaslu l-messaġġ il-pubbliku anke grazzi għal mezzi tax-xandi biex jirrispettaw mhux biss il dawk ta' madwarhom anke lilhom infushom ħalli ovvjament mhux għax għandek l-infurzar imma x'inti trid illi kemm inti kemm dawk ta' madwarek imorru lura d-dar wara tkun gawdejt il-bajjiet f'Malta qawwien u sħaħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.